Wara li l-qorti sabet li l-Avukat Ġenerali kiser il-Kostituzzjoni u d-drittijiet fundamentali ta' Adrian Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni u bil-pressjoni qawwija li saritlu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista biex jingħata kopja tar-rapport Grant immedjatament wara sentenza tal-istess qorti, l-Avukat Ġenerali Peter Gregg bat kopja tar-rapport tal-inkjesta maġisterjali. L-Avukat Ġenerali ta' pajjiżna kiser id-drittijiet fundamentali tal-kap tal-Oppożizzjoni f'dak li huma l-espressjoni libera, freedom of expression, u ħoloq żbilanċ politiku. F'din il-kawża l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien assistit mill-Avukat Vincent Gallia u t-tim legali tiegħu. Għandna sitwazzjoni f'pajjiżna fejn l-Avukat Ġenerali ta' Malta kiser il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. L-Avukat Ġenerali għandu jirreżenja immedjatament. Ma jistax ikonna pajjiż demokratiku fejn ikun hemm is-separazzjoni tal-poteri u s-saltna tad-dritt mhux mit-tifsa meta jkollok avukat ġenerali illi jinstab mill-qorti mill-ogħla qorti tal-pajjiż, il-qorti tal-Appell Kostituzzjonali illi kiser il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna meta xogħlu huwa proprju li jiddefendi dik l-istess Kostituzzjoni. Eżatt wara s-sentenza tal-qorti, il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija mar fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex jingħata kopja immedjatament. Dan wara li kien ilu sentejn jipprova jaħbi dan ir-rapport bl-Avukat Ġenerali rid li jirbaħ aktar ħin u jgħaddu jumejn oħra qabel jgħaddi kopja tar-rapport lil Adrian Delija. F'dawn ix-xhur kollha ma kienx ippreparat imqarb dokument illi fil-moment li l-qorti kostituzzjonali tagħna tal-appell tiddikjara li huwa kiser il-Kostituzzjoni tagħna, xorta jibqa' jinħeba wara l-liġi biex jipperpetwa l-isbilanċ politiku illi huwa għadu kif ġiet dikjarat illi kommetta. Dan issa huwa każ ċar fejn b'intenzjoni, bi premeditazzjoni l-Avukat Ġenerali u narġa' inqis u ngħid dak li għad ftit ġranet ilu huwa iva kompliċi biex ikompli jikkrea u jarraq is-sitwazzjoni li għandna f'pajjiżna bħalissa. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni mhux biss għamel pressjoni biex jingħata kopja immedjatament, iżda wkoll qal li l-Avukat Ġenerali kellu jirriżenja minnu fih wara d-deċiżjoni tal-qorti li ddikjarat li kiser il-Kostituzzjoni li suppost għandu jiddefendi kif ukoll il-Konvenzjoni Ewropea. Il-kawża li kien fetaħ Adrian Delija hija rebħa kbira għal poplu Malti Wawċi fil-ġlieda sabiex toħroġ il-verità kollha u biex issir ġustizzja. Dan meta l-Avukat Ġenerali Peter Gregg kien għażel li jibqa' jiddefendi lil ftit f'Kastilja u ma rridx li jagħti kopja sħiħa tar-rapport dwar Grant lil kap tal-Oppożizzjoni għax ma kienx seħħa liħ fil-kexxun. Bid-deċiżjoni tiegħu bekk ħoloq żbilanċ kbir politiku bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni.